KATRINA Camillieri għandu 20 sena u hija waħda mill-140 infermier ġdid li Tgħin li għadda li taħdem fl-isptar Mater Dei. Mawa News, KATRINA qalet li sa minn Ċkunitha dejjem ħasset il-ġibda għal din il-vokazzjoni li fiċ-ċentru tagħha għandha l-pazjent. Mindu kont żgħira, tifla żgħira, kienet dejjem toġobni hekk il-qasam tas-saħħa u dejjem qisni kon ngħid rid naħdem ġo Sptar. Mhux jiġifieri qisek qed tgħin nies naf li tu sodisfazzjon anka minn xi esperjenzi li kelli meta kont żgħira forsi kont ħadd l-isptar u hekk jisni dejjem kont inħares lej l-infermiera bħala hekk jagħmlu xogħolhom b'dak il-mod u konna naraħħom sodisfatti b'xogħolhom. Għas-sitt xhur li ġejjin KATRINA u l-infermieri l-ġodda se jaħdmu fuq oqsma differenti tal-isptar biex wara jiġu assenjati post aktar permanenti. KATRINA saħqet magħna kif matul it-3 snin ta' studju fl-università kien hemm element qawwi ta' prattika iżda wkoll ta' riflessjoni. Għax aħna niltaqgħu ma' ħafna problemi ta' ħafna nies matul daw it-3 snin u qisek tkun għadek ma drajtx ma toħodhomx miegħek id-dar, allura tittamel ħafna riflessjoni. Hija tkellmet ukoll dwar id-differenza minn fuq il-bank tal-università għas-swali tal-operazzjonijiet fl-isptar. Issa ta' ħafna responsabilità fuqek u barra minn hekk inti qed tieħu deċiżjoni għall pazjent u dak li tagħmel ħadd ma ħajġi jgħidlek isma' dik m'għamiltix tajba inti tistaqsijek fil-każ għal xi opinjoni. Marilyn Zammit hija infermiera ġdida oħra fl-isptar Mater Dei. Saħqet li xtaqet issir infermiera bl-iskop li l-qudiem tkompli tistudja għal tabiba. Madankollu qalet li tħoss li sabet posta. Oriġinarjament jiena għażilt nursing biex inkompli għal-mediċina, però għax ovvjament jogħġobni ħafna knowledge fejn jidħol l-istudju tal-anatomija u l-fiżjoloġija tal-bniedem, imma mbagħad sibt li nursing jikkomplementa ħafna l-personalità tiegħi u tini opportunità kbira fejn nista' nuża l-empathy u l-compassion fejn jidħol il-pazjent u relatives u ġili anke ma' staff stess. L-infermiera KATRINA Camillieri saħqet li l-għan tagħha dejjem se jkun li ġġib il-pazjent l-ewwel u qabel kollox. L-aqwa li dak li nagħmel f'xogħli fil-futur tiegħi l-aqwa li nkun sikura għall-pazjent u nagħmel x'nagħmel anke jekk għandi 12 siegħa f'ġurnata, anke jkun għamilt xi ħadd persuna waħda għamiltilha l-ġurnata aħjar għalija dak huwa sodisfazzjon biżżejjed.